L-għodwa tajba. Illum l-erba l-ewwel ta' Ottubru nilqgħukom għal din il-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta fl-okkażjoni tal-ftuħ tas-sena forensi l-istaġun il-ġdid tal-qorti. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Insellem lilek Aġent President l-Ġustizzja, ma b'mod speċjali lilek Prim Mħallef, sħabek kollha membri tal-Ġudikatura, lill-Avukati, lill-istaff tal-Qrati. Aħna nitolbu id-daw tal-Ispiritu Santu fil-bidu ta' din is-sena forensi. Nitolbu wkoll li bil-ħsieb il-kliem l-emil u bil-ħalmiriet tiegħi baħti għalihom li l-imtamar dejjem biex jitolbu għalija li Alla ta' Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. U Alla l-Ispiritu tiegħek imexxina u għati widen bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu. Tas-sena 20 tas-saltna ta' Arta Sersi, is-Sultan kellu l-inbit quddiemu u jinħat l-inbit u newwiltu. U għalli, għaliex inti wiċċek imqarras, marit m'intix. Għalhekk dan tiegħek mhuwiex ħlief swit il-qalb. Imbagħad jiena bżajt ħafna. Imma weġibt lis-Sultan, Sultan, jalla ta' m'għandix inqarra wiċċi meta l-roqa ta' missier ħerba waħda. U l-biħħa maħruna għall-imbagħad Sultan jintlabt lill-Alla ta' Smawiet u weġibt Sultan. Illu li ħaġa sewwa u jekk il-qaddijek jogħġob suda. Is-Sultan staqstini. Kemm hawnhekk? Kemm iddum ma tiġi?
U minn is-sultan orbu jibgħat l-sultan is-sultan jogħġbu ħajjati gvernaturi tan-naħa l-oħra biex ħalluni ngħaddi min-naħa biex jattini ravi it-tempju ta' noqgħod. Sultan ta' kienet ħanina miegħi. Il-kelma tal-mulej. Jeħilli l-sini ma' saqaf ta' ħalqi, jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. F'xatt ix-xmajjar ta' Babilonja, hemm qadna bil-qiegħda u bkejna aħna u niftakru f'Sion mas-siġar tal-luq tagħha dendilna iċ-ċetri tagħna. Għax hemm dawk li jasruna, talbuna nagħmluhom xi għanja. Dawk li hemm maksuna stennew minna għana ta' ferħ, għannunna mill-għana ta' Sion. Kif nistgħu nagħmlu l-għana tal-mulej f'art barranija, tibbies li idi l-leminija, jekk qatt ninsa lilek Ġerusalem. Jeħilli l-sini ma' saqaf ta' ħalqi, jekk ma niftakarx fik, jekk ma nżommx il-Ġerusalem il-fuq minn kull ferħ tiegħi. Tieni qari mill-littra ta' San Ġagbu. Ħuti, tħaltux il-fidi f'Ġesu Kristu, il-mulej tagħna tal-glorja mal-ħarsien lejn l-uċuħ. Għax jekk fil-laqat tagħkom jidħol xi ħadd biċrieket tad-deb f'subajh u bil-biss il-ellex. Imbagħad jidħol xi ħadd ieħor fqir liebes imċerċer. U intom idduru ma' dak bl-ilbies il-ellex u tgħidulu int oqgħod komdu bil-qiegħda. Waqt li l-fqir tgħidulu int oqgħod bil-wieqfa. Jew oqgħod bil-qiegħda fuq il-mirfes ta' riġlejja. Ma jidrilkomx li tkunu qegħdin tagħmlu għażla bejniethom u hekk issiru imħalfin għar-rieqa. Isimgħu ħuti eżis, mhux Alla kien li għażel lil foqra d-dinja biex jistanew fil-fidi u jsiru werrieta tas-saltna li hu wiegħed lil dawk li jħobbuh. Immintom lil fqir inqastuh mill-ġieħ. Mhumiex lonja li jaħqrukom, mhumiex huma li jkaxkrukom
lejn il-qrati mhumiex huma li jżebilħu dak l-isem ta' ġieħ li ġie msejjaħ fuqkom. Jekk tħarsu bir-reqqa l-aqwa liġi skont m'hemm fl-Iskrittura ħobb lil lajrek bħalek innifsek, intom tkunu tagħmlu sewwa. Imma jekk tħarsu lejn-l-uċuħ tidimbu u l-liġi tixlikom bħala nies li tkunu ksirtuha. Għax min il-liġi ħarisa kollha imma jiksirha f'ħaġa waħda biss ikun ħati ta' kollox. Għax dak li qal la tagħmilx adulterju qal ukoll la toqtolx. Mela jekk int ma tagħmilx adulterju imma toqtol, il-liġi tkun ksirta. Hekk għandkom titkellmu u hekk għandkom iġġibu ruħkom bħalli kieku wasaltu biex isir ħaq minnkom taħt il-liġi ta' ħelsien. Għax il-ħaq ikun bla ħniena għal min ma jurix ħniena u l-ħniena tirbaħ fuq il-ħaq. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Huma mixja fit-triq kien hemm wieħed li qal lil Ġesu: tmur fejn tmur, jiena niġi warajk. U qallu Ġesu: il-volpijiet għandhom l-erien tagħhom u la safar tal-ajru l-bejtiet. Iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imitt rasu. Lil wieħed ieħor qallu: imxi warajja. Iżda dak wieġbu: ħallini l-ewwel immur nitfen lil missieri. Iżda hu wieġbu: ħalli l-mejtin jidfnu l-mejtin tagħhom. Iżda inti mur u xandar is-saltna ta' Alla. U ieħor ukoll qallu: jiena niġi mulej warajk, imma l-ewwel ħallini nsellem lil tad-dar. Qallu Ġesu: min qiegħed idu fuq il-moħriet u jħares lura mhuwiex tajjeb għas-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Il-ħaq ikun bla ħniena għal min ma jurix ħniena. Kol ħniena tirbaħ fuq il-ħaq. Din il-kelma qawwija mill-littra ta' San Ġagbu tipprova tagħmel żwieġ bejn l-eżiġenzi tal-ġustizzja u l-ħniena. U din hija ix-xewqa tiegħi għalikom, eżis membri tal-ġudikatura, staff tal-qrati tagħna, avukati, fil-bidu tas-sena forensi. Il-ġustizzja għandha l-eżiġenzi tagħha li ħadd jieħu dak li ħaqqu u li l-ġudikatur meta jġudika kif jgħid ukoll San Ġagbu ma jħares lejn l-uċuħ.
Din hija eżiġenza tal-ġustizzja. Nawguralkom, bħalma kelli ċans nawguralkom tant okkażjonijiet bħal daw, li għalkemm ikolkom taffaċċaw ruħkom ma' sitwazzjonijiet avversarjali b'żewġ partijiet kontra xulxin jew repubblika kontra akkużat il-kriminal. Meta dak li jkun jiltaqa' mal-ġudizzju tagħkom, max-xogħol tagħkom, jiltaqa' ma' kelma ta' għaqal, ta' erf, ta' kuraġġ, imma wkoll kelma ta' verità. Jista' jkun li toqrosni fil-laħam il-ħaj, imma jekk inkun onest miegħi nnifsi, kelma ta' verità tibqa' dejjem kelma ta' verità. U biex il-ġudikant jasal għal dan ir-riżultat intom tafu iżjed minni. Irid jimxi skont ix-xjenza ġuridika li dejjem trid taġġorna lilha nnifisha u skont il-kuxjenza. Et ex scientia et conscientia. Il-kuxjenza huwa dik l-istint komuni għal bnedmin kollha li għallimni nħaddan is-sewwa u nevita l-ħasen. Il-kuxjenza dik li tħallini mistrieħ mal-emil tiegħi u li tħawwadni jekk l-emil tiegħi ma jkunx sewwa. Għax il-kuxjenza hija wkoll proċess terapeutiku. Meta quddiem il-ħażen tiegħi nnifsi nitlef il-paċi. Il-kuxjenza jekk mhijiex imtarxa u mdalma għal kollox kif jista' jiġri wkoll lili iċċanfarni biħlewwa imma fis-sewwa. L-awgurju tiegħi lilkom hija li l-kuxjenza tagħkom tagħtikom mistrieħ serħan il-moħħ paċi tal-qalb. U hekk ukoll il-paċi tagħkom isir servizz lill-Istat. Għax il-ġudikatura hija garanzija tal-Istat tad-dritt u tal-ġustizzja. L-eżiġenza tal-ħniena tfisser li il-ġudikant jifhem li qudiemu m'hemmx files, karti u pendenzi bla tmiem imma hemm persuni. Jekk il-ġudikant u jagħti ġustizzja ma jinsa qatt li qed jitratta mal-bnedmin ikun qed juri ħniena kbira. Wieħed jista' ikollu xi oġġezzjoni jew inkella kritika għal xi sentenza tagħkom. Importanti li l-koll kemm aħna għalkemm ikollna atteġġjamenti differenti nifhmu li l-ġudikant għalkemm huwa bniedem bħal kulħadd għandu qalb tal-laħam. Inħeġġiġkom biex tkomplu fil-proċess tagħkom li tassiguraw li l-ġustizzja issir bla dewmien u bliżjed mod effikaċi. Nirringrazzjakom tal-li fisem ir-Repubblika iċ-ċiviltà tagħna ta' dritt aċċettajtu dan ir-rwol diffiċli. U kif inħobbu ngħidu rwol ingrat, imma utli u neċessarju. Komplu kunu it-tarka tal-fqir kontra l-arroganti, it-tarka taċ-ċittadin kontra l-korruzzjoni, it-tarka tal-innoċenti
kontra l-malafama u l-inġustizzja. Dakinhar li inti tiskaġuna bniedem innoċenti għamilt servizz għall-istat, għas-soċjetà tagħna, bħal meta inti bniedem ħati tajtu dak li ħaqqu. Nirringrazzjakom ukoll tal-li f'ħafna sentenzi tagħkom intom tħarsu lejn l-element uman. Mhux biss mod speċjali fil-kriminal tal-akkużat, imma wkoll tal-vittma. U anke fiċ-ċivil nirringrazzjakom tal-li intom tippruvaw kemm jista' jkun mod speċjali fil-qrati tal-familja ittaffu ġrieħi kbar li diffiċilment jinħelsu mit-trawma. It-talba tiegħi mod speċjali fil-kawżi tal-qorti tal-familja hija li tieħdu dejjem ħsieb it-tfal u żgħażagħ tagħna. Il-mulej ukoll jagħtikom il-grazzja li qatt ma ssiru strumenti ta' piki avvelenati u ħruxija bejn min kien iħobb ħafna li xulxin u issa sar jobod ħafna li xulxin. Faċli l-istruttura u s-sistema li aħna nsejħula tal-ġustizzja issir strument ta' pika u ta' ħruxija, ta' akkużi infamanti, ta' malafama. Il-mulej jagħtikom id-dawl tarfu bl-għaqal bejn it-tajjeb u l-ħażin, bejn il-motivazzjonijiet u waqt li teżerċitaw il-funzjoni tagħkom li l-liġi tiġi eżegwita, ma tinsewx li intom mintom strumenti għamja tal-liġi imma għaddejja tal-ġustizzja. Il-mulej jkun id-dawl u l-għaqal tagħkom. Bil-wieqfa. Miġburin fl-imkien f'xirka waħda ta' mħabba, nitolbu lill-Alla biex jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu ħalli l-kol fl-imkien naħdmu għal-ġid ta' pajjiżna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek, jew taqdi l-missjoni tagħha li turina triq tal-verità u tal-ġustizzja. Żomm lill-Papa u lill-isqfijiet f'rabta li ma tinħalx mar-rida tiegħek u għanihom bil-kuraġġ kollu ħalli jibqgħu jkunu sinjali jiddu ta' tama għal żminijiet aqwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel minna l-koll għodot tal-paċi bejn il-bnedmin. Warrab minn fostna l-piki politiċi, il-mibeda lejn minnu differenti minna, lejra, ir-reba bl-alġiem u kull ma jifridna biex nilqgħu dejjem lil kulħadd, inħarsu bil-qawwa d-dinjità ta' kull bniedem mit-tnissil sal-mewt u nkunu tassew ħaġa waħda bejnietna għas-sliem tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares lil dawk li jamministraw il-ġustizzja biex huma jiddeliberaw ma jħarsux lejn l-uċuħ, lejn il-qagħda soċjali, lejn il-ġens jew razza jew l-interessi personali tagħhom. Iżda jkollhom kuxjenza safja u retta biex il-ġudizzji tagħhom jirriflettu u jkunu tassew ġusti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-erf u d-den lil dawk li għandhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu l-ġid ta' kulħadd b'rispett lejn il-valur tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sawwa bl-ispirtu tal-qawwa tiegħek biex dawk kollha li bl-araq ta' ġbinhom u b'sagrifiċċji kbar jaħdmu għall-ġustizzja u s-sliem f'pajjiżna u fost il-bnedmin kollha
ma jaqtawx qalbhom quddiem il-persekuzzjoni u l-esklużjoni soċjali, iżda jkomplu jaħdmu billi jiddefendu u jagħtu leħen ġust lil makkes u lil mwarrab nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel minna l-koll għodot tal-paċi bejn il-bnedmin. Għati wkoll il-mistrieħ ta' dejjem lil dawk li ħadmu u taw ħajjithom għal promozzjoni tal-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum. Għatina dak kollu li hu taġid għalina l-aktar dak li m'għandniex ħila nitolbuk bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Maqdsa kollha. Ħajqaddis mulej dan is-sagrifiċċju li qegħdin joffrulek in-nar tal-Ispiritu Santu li tkebbes fil-qlub tad-dixxipli ta' ibnek li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox bi Kristu Sidna. U meta tela l fuq mismewit kollha u qatt fil-leminija tiegħek, bagħad kif kien wieqed l-Ispiritu Santu fuq l-uliet adottivi tiegħek. Għalhekk issa għal dejjem ta' dejjem infaħruk bil-qima fl-imkien ma' tejjako tal-anġli u bla qiegħda ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna flori tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna flori tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, ma' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, mal-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobbsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebuh li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja,
ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Għamel mulej li nil-qalb safja li kellu x-xorb li ħadna biex dan id-don li tajtna issa ikun jiswilna għal ħajja ta' dejjem. Veni Creator Spiritus. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
wasalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna fil-ftuħ tas-sena forensi. Mulej, nitolbuk iżżomm idejk fuq kull min jaħdem fil-qrati tagħna. Agħti d-den, il-ġustizzja u l-għaqal lil kull min għandu r-responsabbiltà li jagħti xi sentenza jew verdett. Agħti ħafna sabar u fejqan lil kull min huwa vittma tal-emil inġust ta' ħaddieħor u li ma jżommx lura milli jfittex kull għajnuna meħtieġa. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.